Waqt il-laqgħa ta' konsultazzjoni gvern li jisma' fid-Dar tal-Konferenzi tal-Mediterran, il-Ministru tat-Turiżmu Carmenu Vella ħabbar li fil-ġranet li ġejjin mistennija tkun imnedija Tourism Product Plan Proposal li fost l-oħrajn din se tinkludi 230 proposta dwar titjib fil-prodott li jiġi preżentat lit-turist f'pajjiżna. Iktar il-qoddim dan il-Tourism Product Plan Proposal se jiġi l-lonċjat u se nitolbu u jkunu mistidni l-stakeholders kollha biex jiddiskutu magħna. Mhux ħanoqgħod ngħid 50 ġimgħat kważi 50 tal-jiem oħra. Carmenu Vella ħabbar ukoll l-introduzzjoni ta' gwardjani li jagħtu għajnuna lit-turisti li se jkunu magħrufa bħala Tourism Police. Filwaqt li tkellem dwar l-isforzi qawwija li qed isiru flimkien ma' diversi kunsilli lokali biex ikun hemm aktar tindif fiż-żoni turistiċi. Meta tkellem dwar l-Malta, l-Ministru Vella qal li fl-aħħar snin tħallsu mal-4.4 miljun euro fi skemi ta' irtirar kmieni biex dan wassal biex issa l-Malta se tiġi bżonn 14 il-bdot ieħor. Fuq nota pożittiva, il-Perit Carmenu Vella semma kif matul l-2013 l-Malta ġarret 6% aktar f'passiġġieri u 44% tal-ammont kollu ta' passiġġieri. Il-pjan tal-gvern hu li nattiraw aktar turisti minn pajjiżi imbeda bħal l-Amerika u r-Russja. Il-Perit Carmenu Vella qal li qed jiġi studjat biex fi żmien qasir ikun hemm servizz ta' fast ferry bejn Malta u Għawdex li possibilment ikun anki mill-Belt Valletta. Preżenti għall-istess laqgħa kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali José Herrera li enfasizza l-importanza tar-riforma fil-Gwardjani Lokali fejn qal li bħalissa qed jiġi indirizzat l-inkwiet taċ-ċittadini fejn qed iħossu li qegħdin hemm għas-sistema flok li s-sistema qed hemm għaċ-ċittadin. Għaliex l-idea wara din riforma kollha hija sempliċi. Hija li aħna xtaqna illi il-perċezzjoni ta' nies tkun illi l-gwardjani lokali huma għal ċittadini u mhux li ċittadini huma għas-sistema. Herrera semma kif matul tmiem il-ġimgħa li għaddiet, il-gwardjani lokali kienu f'Għawdex jaqdu dmirijiethom biex jigwidaw u jedukaw lin-nies minflok biex jagħtu ċitazzjonijiet. Herrera ħabbar li twaqqaf unit speċjali sabiex iservi ta' struttura ta' għajnuna għal kunsilli lokali biex japplikaw għal fundi tal-Unjoni Ewropea li se jkompli għajnhom sabiex il-proġetti tagħhom ikunu kompluti. Permezz ta' dan il-unit, pajjiżna irnexxielu jirkupra madwar 800,000 euro fi proġetti tal-Unjoni Ewropea li kienu f'riskju li jintilfu. Dr. Herrera spjega kif l-industrija kreattiva permezz tal-arti u permezz tal-Festival Barokk kellu impatt ekonomiku f'pajjiżna fejn dan ħoloq dħul ta' kważi 4 miljun euro. Is-Segretarju Parlamentari qal li inħarġet espressjoni ta' interess biex jinstab post adekwat bħala ħab tal-kultura fejn l-artisti jiġu mejjuna u jikbru fit-talent.